L-għajnuna finanzjarja li l-Unjoni Ewropea tagħti l-pajjiżi fqar iktar minn irdoppjat fl-aħħar 9 snin, minn 24 biljun euro fl-2004 għal 52 biljun euro din is-sena. Is-sena li għaddiet minkejja l-problemi finanzjarji li ħafna pajjiżi qed ħabtu wiċċhom magħhom 16 membru tal-Unjoni Ewropea żiedu l-għajnuna finanzjarja tagħhom bi 3 pajjiżi membri tal-Unjoni ikunu fost l-iktar 5 pajjiżi fid-dinja li ħorġu flus bħala għajnuna l-pajjiżi fqar. L-iktar pajjiżi li qed joħorġu fondi ta' dan it-tip huma l-Iżvezja, il-Lussemburgu, id-Danimarka u l-Olanda, li anke diġà qabżu l-mira li stabbiliet l-Unjoni Ewropea għal pajjiżi membri tagħha. Il-Kummissarju tal-Unjoni Ewropea Andri Pieba qal li l-għajnuna li qed tagħti l-Unjoni Ewropea qed tgħin biex jiġu salvati ħafna ħajjiet u biex id-dinja ssir iktar sikura u tiżdied il-prosperità. Fil-każ ta' pajjiżna bejn l-2004 u s-sena li għaddiet, Malta ħarġet mal-75 miljun euro f'kontribuzzjonijiet finanzjarji illi ingħataw bħala għajnuna l-pajjiżi fqar. F'dan il-qasam Malti hija waħda mill-pajjiżi li qed tagħmel progress sostanzjali biex tilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea. Bejn din is-sena u l-2015 huwa mbassar li pajjiżna joħroġ 98 miljun euro oħra f'għajnuna l-pajjiżi fqar. Sa dan it-tant il-kellim laburista għall-għajnuna tal-iżvilupp internazzjonali Noel Farrugia qal li fl-aħħar laqgħa tal-pajjiżi tal-5+5 il-Gvern Malti ġie infurmat bit-theddida tas-sigurtà tal-provvista tal-ikel li hemm f'pajjiżi Afrikani li jmissu mal-Mediterran bħal huma l-Libja, it-Tuneżija, l-Alġerija u l-Marok fost oħrajn. Farrugia żied jgħid li s-sitwazzjoni tant hija kritika li l-pajjiżi qablu li għandhom jiġu identifikati soluzzjonijiet meħtieġa. Din is-sitwazzjoni żżid il-possibilità li pajjiżna jiffaċċja mewġa ta' immigrazzjoni illegali. Minkejja dan iżda, il-Gvern ma ħass l-ħtieġa li jaġġorna lill-Parlament. Noel Farrugia saħaq li l-Parlament għandu jkun jaf xi rwol jista' jkollu pajjiżna f'dan ir-rigward.